Minjum ta' novena l-Ispirtu Santu. Nitqazzu fl-Ispirtu Santu. Qari mill-Ittra lill-Galatin. Jien ngħidilkom, imxu bl-Ispirtu u taqgħux għall-passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu. U l-ispirtu u kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin. Biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. L-imejjel tal-ġisem huma magħrufa. Zina, faħx, nuqqas ta' rażan. Idolatrija, seher, mibeda, ġliet, ejra, kolla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor, dbaħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom bħal ma wissejtkom qabel. Min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jiridx is-saltna ta' Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, il-rażan. Kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu, ħalli nimxu bl-Ispirtu. Ma nkunux minn dawk li jfittxu l-ftaħir firaħ. Ma nġarbux l-xulxin. Ma najrux għal-xulxin. L-Ispirtu Santu eżisti jiġi fuqna biex jużana bil-karizmi, bl-unzjoni, bil-dilka u bil-qawwa tiegħu u jiġi fina sabiex iqaddisna, jagħmilna qaddisin. Aħna permezz tal-Mamudija meta rċevejna l-Ispirtu Santu l-ewwel darba, aħna bdejna t-triq tal-Qdusija. Il-Qdusija hija din il-preżenza tal-Ispirtu Santu li jammar ġewwa fina. Ejjew nitħeġġu li nkunu qaddisin, li nkollna sem minn din natura tal-Ispirtu, u għalhekk jew nfittxu biex ma nniktux lill-Ispirtu Santu, imma nħalluh jaħdem ġewwa fina. Biex namlu dan eżistijaj irridu immutu kontinwament għalina infusna. Il-ħajja fl-Ispirtu, il-ħajja tal-Qdusija hija tisliba u mewt kontinwa. Meta aħna ma nxekklux l-Ispirtu, meta aħna mmutu għalina infusna, allura l-Ispirtu Santu li jammar fina jista' joħroġ il-karattru tiegħu minn ġewwa fina u dawn huwa l-frott tal-Ispirtu Santu. Il-frott tal-Ispirtu Santu li huwa l-karattru sabiħ tiegħu, li huwa l-imħabba, l-għena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Meta San Pawl jitkellem il-frott tal-Ispirtu Santu, fil-Grieg il-kelma frott hija kelma fis-singular mhux fil-plural, ifisser li jekk għandna waħda għandna kollox. Ma jistax ikollok l-imħabba mingħajr ma jkollok l-għena, slim, is-sabar, ma jistax ikollok is-slim mingħajr ma jkollok l-imħabba, l-ħnina u t-tieba, għaliex hija l-persuna tal-Ispirtu Qaddis. Ejjew nħarsu l-Qdusija b'dan il-mod li ngħixu ħajja intima mal-Ispirtu Santu, ħajja intima fl-Ispirtu Santu li jokrob fina abba mis-sir li jagħmel minna uliet li narfu li aħna tempju tal-Ispirtu Santu. U li Alla jammar ġewwa fina biex bekk aħna nsiru qaddisin bħal Muqaddis dak li sejħilna. Spirtu Santu hija fina, raġġ ta' dawl qaddisa tina, xerret fruħna f'mismewiet. U missier il-foqra tiegħek, inti ġġib id-doni miegħek, tani b'dawlek qalb lulied.
inti l-aqwa faraġġ tagħna. Fiku lena x'jien tkun magħna tħossok fewġa ħelwa r-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wisq trażżanna mill-għajnejn tix-xott ta' dmuħ. U daw l-ħini ta' qdusija nitolbuk li bik memlija tkun il-qalb ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li mexxina ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-emil. Nadda f'kull fejn hemm mitbajja, fejn hemm nixfa riġġa l-ħajja lill-miġruha tiħfej għana. Rattab fina l-ebusija, għati lill-berdin l-bżulija għin fit-triq lill-minbeżana. Għati s-seba doni tijak lill-min jimxi fidil-miek u li fik jistriħ kull-ħin. Għati l-kull virtu sabiħa, ħlasta salvazzjoni s-siħa, għati l-ġenna li t-tajbin. Amen.